Jindi ġa kelli l-opportunità ngħid kemm soddisfazzjona lilna niffirmajna fl-aħħar tal-agreement li kien ilu skadut mill-2010. Tkellimt ukoll fuq l-importanza ta' dawn il-ħaddiema, però ħafna drabi dal-ħaddiema ma jkollhomx l-opportunità li jitkellmu mal-pubbliku. Fil-fatt għandi l-Michael il-xok siwar tagħna li ħadem qatih biex dan il-ftehim kollettiv isir realtà u nixtieq forsi jikkummenta naqra fuq il-ħol tagħhom u mhix xaddew tul l-aħħar snin. Xogħol tagħna huwa ddedikat ħafna, jiġifieri jekk m'intix ddedikat biex tagħti servizz lill-pubbliku u barra minn hekk nżommu għajnina fuq il-heritage sewa, daċxol ma jkunx jew tali. N-nies li jaħdmu hawnhekk huma veru nies iddedikati, jiġifieri biex tista' porti ta' snin kollha dak il-pressure kollu tal-pubbliku fuqek, tal-żviluppaturi trid tkun moħħok hemm li kollu sewa. B'dak collective agreement qed naraw improvement kbir fis-salarju u wkoll recruitment sostanzjali ta' nies ġodda li qed jiġu jaħdmu magħna. Illa għaliex ħassejt il-kien ġodda niżjieda fir-recruitment? Konna understaffed, ġifier nitkellmu, ġifier konna waqafna saf-safti ċurilu ġifieri, mhux ħafna ta' ċurilu qed nitkellmu sa xarrin ilu konna waqgħajna sa 8 minn nies. Biex inżid ma' Michael aħna meta dħalna hawnhekk bħala union. Laqqas aħna bħala juni ma kuna nafu eżatt x'inhi Superintendence of Cultural Heritage, mbagħad kien qalilna Michael, qalulna n-nies, u konna sebna li kienu xi 6 jew 8 minn nies biss. Li immaġinaw dak l-iżvilupp kollu kull ma għandek 6 minn nies jieħdu ħsieb biex jaraw li l-world story u tagħna jiġi protett. Apparti minn hekk li forsi ma semmejniex, kienu ftehim kollettiv li kien jaħseb għal support staff, skrivani, receptionist, u daw qatt ma ġew ingaġġati. Ġifieri spiċċajna n-nies li kellhom it-technical expertise, it-technical know-how, kienu qed jispiċċaw jagħmlu x-xogħlijiet ta' kulħadd, ġifieri skrivan, u hawnhekk b'hekk qegħdin pożittiva ħafna għall-andament tal-ftehim kollettiv li ħajtihom il-pagu kundizzjonijiet li jxebilhom. Apparti minn hekk qed il-gvern qed jħossib li jdaħħal l-istaff kollu li hemm bżonn sabiex is-suq ix-xogħol ikun jista' jsir aħjar. Kemm għall-benefiċċju tal-ħaddiema u kemm għall-benefiċċju tal-pubbliku hemm barra li jista' jsir aħjar.